Daqqa oħra għar-reputazzjoni ta' pajjiżna bit-teba sewda u kriżi li ġab fuqna gvern tal-Labor tkompli tikber għal proporzjonijiet illi qatt ma għexnihom. Dan wara li l-investigazzjonijiet brabta ma' korruzzjoni f'Malta jinsabu taħt skrutinju qawwi mill-Istati Uniti. Sostna dan uffiċjal mill-Ambaxxata Amerikana f'Malta mal-Journal Times of Malta wara li l-Gvern Amerikan ipprojbixxa lill-eks deputat mexxej Laburista Conrad Mizzi u ex-Chief of Staff Keith Schembri kif ukoll lin-nisa tagħhom u wliedhom milli jsifru lejn l-Istati Uniti kif ġew deskritti bħala persuni involuti f'korruzzjoni sinifikanti. L-uffiċjal spjega li l-Istati Uniti tieħu allegazzjonijiet ta' korruzzjoni b'mod serju ħafna bil-passi jittieħdu b'mod deċiżiv u mingħajr dowmin. Madankollu, minkejja li ħafna mili l-bogħod u f'kontinent ieħor il-passi fil-konfront tagħhom ittieħdu wara dawn is-snin kollha ta' skandli f'Malta, Schembri u Mizzi qed iridu jħabbtu wiċċhom ma' xi tip ta' azzjoni mill-pulizija brabta mal-allega ta' korruzzjoni li kienu involuti fiha, waħda li swiet il-miljuni tal-euro lil but il-poplu Malti Wawċi. Tkellima l-Ambaxxata Amerikana spjega li Mizzi u Schembri kienu involuti fatti ta' korruzzjoni illi inkludu wkoll l-użu tal-influenza politika tagħhom, kif ukoll li għamlu użu mis-saħħa tas-siġġu li kienu jokkupaw għal gwadan personali tagħhom u insista li hemm informazzjoni kredibbli li tindika li l-aktar żewġ persuni qrib l-eks Prim Ministru Joseph Muscat kienu involuti fi skema ta' korruzzjoni li waslet ukoll għall-lotja ta' kuntratt għall-bini ta' power station f'skambju ta' kickbacks u tixħin. Fil-waqt li spjega li l-aġir tagħhom jimmina kompletament il-fiduċja tal-poplu Malti Wawċi u d-demokrazija fil-pajjiż.